Kif għad nilkom il-mistednin tagħna kollha kellhom xi sorpriża, kollha kellhom xi sfida u fadal biss Gejtanu. Buzuttil illi nafu li ħajżewweġ. Nafu li huwa stilista tal-ħwejjeġ kif ukoll diżinjatur ħajjat. Nafu li jħobb ħafna lill-maraja, allura minħabba li Gejtanu huwa dawn l-affarijiet kollha. Aħna ddeċidejna li nagħmlu challenge partikolari ma' Gejtanu. Gejtanu, nistiednek tiġi tpoġġi ħdejja hawnhekk. M'għandekx idea hu? Laqqas idea m'għandi. Laqqas idea. Ara, inti nafu li tħobb ħafna l-maraja u anki ħafna mill-istil illi inti tħobb u naħseb l-istil favorit tiegħek huwa proprju ta' li tilbes Maraja. Iġifieri tammira ħafna anke l-istil illi Maraja tilbes. Aħna qbadna. Xiftit filmati popolari ħafna ta' Maraja. Ta' New Year. Huma le, huma filmati, le, huma filmati uffiċjali, ġifieri music videos uffiċjali. Is-sinti trid tgħidilna, ħanuruk silta żgħira mill-music videos trid tgħidilna x'isem għall-kanzunetta. U l-istil li libsa f'dik il-kanzunetta partikolari. Ħana kien verament tafa il-Maraja. Tajjeb, ħanibdew ħanitilqu bil-Maraja Carey Challenge ma' Gejtanu. U l-ewwel filmat huwa proprju dan. Kejro. Taġġiel. Without you. Sekonda, stenna, ħanisimgħu, mela smajna 5 sekondi. Mela x'isimha l-kanzunetta? Without you. Il-kanzunetta jisimha Without You. U x'inhi libsa Without You? Bell Bottom, Jack Diaw, Isa tal-Paffaw, di Sidrija. Sidrija u Turtleneck. Bravo, ħalli narawha! I'm gonna do a song now that I always loved as a little girl and always used to make me cry. And I want to sing it for you guys tonight. And it's called Without You. U bekk l-aħħar parti tal-programm ħan iddedikaw lill-Maraja hi. Maraja Carey tribute tista' tgħid. Mela, it-tieni kanzunetta hija din. Hero. Nidħlu. X'isimha? Hero. U x'inhi libsa? Evening gown. X'kulur? Sewda. Jew navy blue xi ħaġa hekk, għax il-filmat antik. Imma sewda. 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 U ja libsa sewda plain. Eżatt. Tajjeb, naraw silta żgħira minna. All right. It-tielet kanzunetta. One Sweet Day. Il-lallu. X'isimha? One Sweet Day. Mhux għal fejn neġgħu nisimgħu, One Sweet Day, ta'. Ma' Boyz II Men, libsa xorts tal-ġins u flok abjad. Kemm darba tarhom kuljum daw. Tajjeb, bravo. Ir-raba kanzunetta ħalli naraw, mhux ħalli nerġgħu nidħlu mela. We belong together. Sekon, xie sema? We belong together. U xini libsa? Underwear, libsa tat-tieċ, libsa viola, u tunic. Hawnhekk bl-underwear amma. Bil-biċċa, ta' sodda. Right. Bravo! Ħatala 53. Mela,
Naddu għal kan, inkredibli, għi mwsaltek xa taqtaħħom daqsik, naf li tħobbe, ma mxik. Mela, naddu għal kanzonetta li jmiss. Always be my baby. Kollox tal-ġins. Xin nidi? Always be my baby. Kollox tal-ġins. Kollox tal-ġins. Ajma. Ba. Fadal, mela, fadlinna. Mux ħanamilom kollax, imma fadlinna, ħanamlu oħra. Fantasy. Shorts tal-ġins. Xisima, Fantasy. Shorts tal-ġins u hoodie. Din istaw. Fantasy, shorts tal-ġins u hoodie. Welcome to the fantasy. Naddu għall-axħar wahda, namlu għall-axħar wahdejja, namlu wahda, namlu wahda. ħana raw daqxej. Jina. Just before completing our mission, code name Honey. Libsa qasira, bat nżaħħa u tiġu bil-bikini. Sekonda, xini, għaxa daqsbri t-diska. Diska Honey. Honey. Tibda blibsa qasira, sewda, mbatta qbez ġol-pool u tiġu bil-bikini. Tinza l-lipsa. Ena raw, ħallijina naqri ktar di, ta' sur direttu. Imma t-tagġilla bicċa, xa' unek għaw bicċa storja. Għaw bicċa storja. Lo siento. What'd you say? Lo siento, pero no te entiendo. No comprendo. U għammek dikija, ħani l-mużik video libsa sewda, mini dress sewda. Iġri inti, kull-jum, kemm il-darba tara fil-studio tijak il-Mariah Carey? Diski jkollu kull-jum, u ġeneralment ikunu ta' Mariah, ma Għazi kol-jum. Kem t-spirak fil-xol tijak? Ħafna. Ħafna. Taħseb il-li Mariah Carey għanda stilju għa timeless? Naħseb. Mariah Carey Celine Dion u Whitney Houston. Naħseb. Għalija ma jistaj missom ħadd. U l-Mariah aktar u aktar. Dik jiena. Anki l-istil taħwej, jesta. Eżatt. Jien naħseb. Hemmhekk xi artista Maltija li toġbok illi tqabbilha ma' Mariah Carey jew li forsi tara viċin jew. Il-Klawdja dejjem ngħidha l-int il-Mariah Carey tiegħi ta' Malta imma. Il-Klawdja Faniello. Dejjem ngħidilha. Jiena ngħid illi uffiċjalment qatt ma rajt fen ta' xi ħadd, mhux ta' Mariah Carey, ta' xi ħadd mill-ewwel tagħhom hekk. Kif tara l-ewwel aqsura tabdu fil-ġisqa? Għastantini narraħħom, mimme ta' kon zaħiru. X-taħsbu, għandhom xieħidu l-ek xaħar. Għandek obsession kbira fuqa, Literalment. Jina, tħajjarni, kull darba li niġin ħita għandek, dejjem nħroċim bli dejja, t-soltu, pero issa ħatti dejja minn dak il-music video, dik il-libsa bil-bikini, un bat t-tfa xaħġa fuqa. Għamilli wahda, bħala, ta' bħala rida. Fakrek f'Mariah ġifiri tagħmilha aktar minn qalbek. Jiena nixtieq lek proset tax-xogħol tiegħek u anki
għax tħobb ħafna l-mużika u tissapporti ħafna t-talent anke ma. Jien dejjem ngħidha ta' jien il-moda ma tinteressani xejn. Jiena ma tiġix eżempju fejn ħitu jekk tarani għaddej bil-fashion shows, jiena l-ħin kollu bid-diski u kunċerti dawk. Li jinspirawni. U ja mhux ta' Mariah Carey biss ta' ma il-biċċa l-kbira tkun ta' Mariah. Proset. Nawguraw lek ħafna. Jalla, Proset Gaetano, grazzi. Xtieq li kol l-opportunità vera minn qalbi di. Xi darba vera jekk tiltaqa' magħha. Ħolla tista' sidi għalta. Gaetano għamilu l-Mariah Carey Challenge. Kieku li lek ta' minn tagħmlu lek il-challenge kieku. Artist. M'għandix xi ħadd jienek, ta' ma naħsibx. Intom, inti tal-Milan il-challenge. Inti, Bell. Ma naħsibx. Jiena għandi ħafna kantanti favoriti. Palissa kieku mawx il-Covid ix-xewqa tiegħi kienet li mur nara Coldplay. Coldplay. Proset, inti jelej. Jena fil-kas, samlu li da' xejn fuq attur flok kantan, tajib. Da' kem għandu kun jomu vera helu, mamua, mamua. Mamua, mamua, mamua. Mux għandu jelej, għaxaw it-tifla backstage. U meta mor, ritna għal-film, ritna għal-film Aquaman, u ma konx naf, mux da' sekk tajib, atfal. U it-tifla tijaj, sinema sħiħa għadet tara Peppa Pig fuq il-mobil u jenna mira l-Jason Momoa. Rajt, ah, Momoa. Christian Harding, fuq xiex namlu għilek iċċa. Jina ftakart, jina fuq naħseb italjani, prezentatori italjani, ma mux fandux xa. Inti? Jina kiku. Għax lo għasib xa ġoħra, malle. Fabi. Le, jina Robbie Williams. Ma Robbie Williams. Robbie Williams. Sajja. Għanti fil verità jew Robbie jew Michael Bublé. Mela forsi xi darba, forsi jgħi l-ħarta din l-iskede. Ġibu Robbie Williams, il-Bublé, il-dan, mimoa. Mamwa, mamwa. It-tim kollu tal-Milan, jisa ħej, għara xi kollna. Tiegħi mhux ħaġibu l-Bublé. Qabiżni li jgħi. Tiegħi kull Coldplay, mela, mela, mela. Mur qabiżna li jgħi. Isman, mur ara l-mara, kelli diħla fil-makeup room tagħna. U tiltaqa' bajna u Grazzjella kif jieħdu la rasa. Insellu għalihom, dawn ir-ringrazzjament ċajta. Inti, inti. Mattilix inti sal-aħħar. Jiena naf. Jiena vera diffiċli, eh. Ġanna Nannini. Le. Dua Lipa palissa. Palissa jiena. Dua Lipa. Mela. Dua, dua, dua. Tlieta tinaf, titt-sekondi ħankunu ma' kom dal-waqt, tabqgħu.